Fisem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Pio ta' Pietrelcina. Qabel ma ngħidu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal bżonnijiet spiritwali u materjali ta' waħda familja. In-salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Interna tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Bi grazzja waħdanija inti tajt lil qassis San Pio minn Pietrelcina li jieħu sehem fis-sarib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu inti ġeddiet l-ġubbijiet ta' ħniena tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu mgħaqudejn mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ fil-glorja tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. F'dak iż-żmien, is-Sultan Darju kiteb lill-Gvernatur u lill-uffiċjali tal-inħawi tan-naħa l-oħra ta' Ewfrat u qalilhom: ħallu x-xogħol fuq dan it-tempju ta' Alla jibqa' miexi. Ħallu l-Gvernatur bil-kapijiet tal-lut jibnu dan it-tempju ta' Alla fil-post li kellu qabel. U nordna b'digriet. Danu li għandkom tagħmlu għal kapijiet tal-lut għal bini ta' dan it-tempju ta' Alla. L-ispejjeż għandhom jitħallsu lil dawn in-nies bla wafqien mit-taxxi tan-naħa l-oħra ta' Ewfrat li huma proprjetà tas-Sultan. Jien Darju nordna dan b'digriet. Ħajkun obdut kollu kemm hu. Il-kapijiet tal-lut komplew jibnu u jmexxu x-xogħol il quddiem imħeġġin mill-profeta Ħaggaj u mill-profeta Zakkarija bin Iddu u lestew il-bini kif ordnalhom Alla ta' Iżrael u kif kien ordnawlhom Ċiru u Darju u Artasersi, slaten ta' Persja. Dan it-tempju lestew fit-tlieta tax-xahar ta' Adar fis-sitta sena tas-Sultan u tas-Sultan Darju. Wilied Iżrael il-qassisin, il-Leviti u l-bqija ta' dawk li kienu ġew lura mill-eżilju kollhom ferħana għamlu l-festa tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. U għall-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju offrew b'sakrifiċċju 100 gendus, 200 muntun, 400 ħaruf. U għall-nubit Iżrael kollha offrew 12 gidi skont kemm kienu it-tribujiet ta' Iżrael. Imbagħad qasmu lill-qassisin skont it-taqsimiet tagħhom u l-Leviti fil-ġemat tagħhom għas-servizz tal-Alla f'Ġerusalemm kif kienu miktub fil-liġi tal-Mosè. Dawk li ġew lura mill-eżilju għamlu l-festa tal-Għid fl-14 tal-ewwel tax-xahar. Il-qassisin u l-Leviti issaffew flimkien u għax kienu safja setgħu joqtlu l-ħaruf tal-Għid għal dak kollha li kienu ġew lura mill-eżilju u għal-ħutom il-qassisin u għalihom stess. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Diġà qegħdin riġlejna f'bwiebek Ġerusalemm flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejja trubijiet jitilgħu it-trubijiet tal-Mulej flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej. Biskont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-Mulej
għaxem tbafqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David fl-imkien fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Nqumu bil-wifqa. Ħin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u biħarsuha. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu u ħutu, iżda ma setgħux jesqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżda hu weġibhom. Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Il-bieraħ bdejna naqraw siltiet mill-ktieb ta' Eżra. Il-bieraħ rajna kif Ċiru, is-sultan tal-Persja, ħaġa tal-għaġeb ħafna, bagħat lil poplu Ludej mill-eżilju biex jibni it-Tempju ta' Ġerusalemm. Mhux biss, imma stieden lin-nies tiegħu biex jgħinu lil dan il-poplu kemm jistgħu b'deheb u fidda u affarijiet. Kienet ħaġa tal-ġenn. Tant kienet ħaġa kbira li għal xi żmien il-poplu Ludi ħaseb li Ċiru kien il-Messija. Kemm pagan. Fis-silta tal-lewm għandna s-suċċessur ta' Ċiru, Darju. U dan Darju wkoll għamel bħal Ċiru li l-poplu Ludi qallu ibni it-tempju, qabbat il-ħaddiema, ordna l-affarijiet. Inħallsuhom aħna. Tħablux moħħkom. Il-ħaddiema u l-affarijiet ħanħallsuhom aħna. Ara Alla kif jaħdem. Alla jaf jinqeda b'kulħadd, anke bin-nies pagani. Imma xi ħaġa kbira li naqraw illum hija li l-poplu Ludi qegħdin ngħidu it-tempju spiċċa mill-bini tiegħu fl-ewwel ta' April tas-sena 515. L-ewwel ta' April tas-sena 515. U l-poplu jagħmel ċelebrazzjoni kbira. U hawnhekk għandha xi ħaġa sabiħa wkoll. Sissa il-poplu Ludi kien jiċċelebra il-festa tal-Erejjex. Biex ifakkar meta ħareġ mill-Eġittu. Millum il-qudiem, meta bena t-tempju, issa beda jiċċelebra l-festa tal-Eid. Ara, il-festa tal-Eid. Il-ħelsien tiegħu mill-Eġittu. Mhux il-mixja biss fid-deżert, imma il-ħruġ tiegħu mill-jasal. Il-festa tal-Eid. Biex imbagħad Ġesu jaqbad din il-festa u jdawwarha fl-Eid tiegħu. Ara. Is-silta tal-Vanġelu. Din is-silta hija komuni għat tliet evanġelisti, San Mattew, San Marku, San Luqa ngħidulhom is-sinottiċi. Interessanti li San Luqa jpoġġi din is-silta mhux bħal l-evanġelisti l-oħra. San Luqa jpoġġi din is-silta wara żewġ paraboli. Il-parabola taż-żerrija li tinżera f'art diversi artijiet u il-parabola li rajna l-bieraħ tad-dawl tal-mużbieħ. X'qed jgħidilna San Luqa mela? Qed jgħidilna dawk li jisimgħu l-kelma tal-Alla u jilqgħuha
mhux biss juru li għandhom art tajba li tilqa' l-kelma, mhux biss isiru dawl għall-oħrajn, imma qed jgħidilna San Luqa dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jilqgħuha isiru parti mill-familja ta' Alla. Mhux biss juru li huma art tajba, mhux biss isiru mużbieħ għall-oħrajn, dawl għall-oħrajn, imma jsiru parti mill-familja ta' Alla. Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Kif qed fil-bidu illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Pio ta' Pietrelcina, Pio tal-Pjagi. Dan twieled Pietrelcina n-naħa t'isfel tal-Italja, ħdejn Foggia fl-1887. Minn meta kien żgħir kellu diversi rivelazzjonijiet, daħal Franġiskan, Kapuċċejn, kellu ħafna diffikultajiet, għax donnu Alla mal-karizmi jibbilanċa bid-diffikultajiet u dawn jenuna biex ma nitkabbrux, biex ma nimlewx rasna, fejn ikun hemm ħafna karizmi, ikun hemm ħafna diffikultajiet. U ltaqa' ma' ħafna diffikultajiet anke mis-superjuri tiegħu dan San Pio ta' Pietrelcina. Kien wieħed minn dak il-qaddisejn li kellu l-pjagi. Għal diversi snin kellu l-pjagi u din ma kienitx unusa, kienet għajn ta' tbatija kbira ta' umiljazzjoni, anke sħabu kultant laqqas kienu jemnuh tajjeb, imma baqa' miexi. Kellu l-karizma tal-qrar dan San Pio ta' Pietrelcina. Kien iqara sija twal kull jum fil-konfessjonarju. Jisma' id-batija il-negattiv tan-nies, id-dnub tal-bniedem. U ifejja in-nies bil-grazzja tal-Alla. Miet bħallum fil-23 ta' Settembru tal-1968. U qaddis kbir, forsi wieħed mill-aktar qaddisejn li ġibet nies ġewwa Ruma fil-kanonizzazzjoni tiegħu. Qatt ma kien hemm daqshekk nies jgħidu qatt ma kien hemm daqshekk nies għall-kanonizzazzjoni ta' qaddejs daqskemm kien hemm mal ta' Pio ta' Pietrelcina. Nitolbu dal-qaddejs biex jagħtina li aħna wkoll induqu xi ftit miżbuħija tas-salib ta' Ġesu. Iżbuħija tal-qrar, iżbuħija tal-grazzja tal-Alla. Għal-mulej m'hemmx aktar ħini minn dak li jisma' l-kelma tiegħu u jgħixha. Nitolbu l-Ispiritu Qaddis ta' Alla jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex nisimgħu l-kelma tal-mulej u nagħmluha. Ngħidu għalhekk ibqa' magħna mulej, ibqa' magħna mulej. Sabiex permezz tal-Knisja tasal l-aħbar ta' tama lil bnedmin ta' żminijiet tal-lum nitolbu. Ibqa' magħna mulej. Sabiex dawk li jmexxu l-politika tad-dinja ikunu mlibsa bil-għelf u l-kalma nitolbu. Sabiex il-kalba tal-fqejr u l-batut ma taqax fuq widnejn torox nitolbu. Sabiex il-kelma mħabbra lilna tagħmel minna l-koll il-familja ta' Kristu nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu doċli għal-kelma tiegħek ħalli nsiru il-familja tas-sew tiegħek li ngħinu l-xulxejn, li nifhmu lil-xulxejn u li ngħaddu lil-xulxejn nitolbu. Nitolbu għal dik il-familja li qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għatija mulej dak kollu li teħtieġ fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-bżonnijiet tagħhom.
Nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għedjom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja. Momenti ta' mart, momenti ta' solitudni, momenti ta' inġustizzja, momenti ta' sfruttament, ta' iżolament. Tant batija fid-dinja. Biex xalfu jaqdu id-batija tagħhom ma' ta' Kristu nitolbu. Nitolbu għat-tfal u iż-żgħażagħ tagħna, speċjalment għal dawk li dawn il-ġranet jibdew l-iskola. Nitolbu għall-allima biex jalfu jwaslu id-dawl ta' Kristu lill-istudenti ta' qudiemhom nitolbu. Nitolbu wkoll għall-katekisti u għall-edukaturi taż-żgħażagħ tagħna nitolbu. Nixtieq nitlob għal dawk li għall-basorijiet Karmelitani li mietu fid-Tanzanija fl-inċident ta' traffiku il-bieraħ, nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. U Alla missier inti tajtna f'Ġesu mudell ta' liben li jobdi u jħobb, ġeddet il-qalb tagħna bl-ispirtu qaddis tiegħek biex nisimgħu leħnek u nkunu dejjem miftuħa għal bżonnijiet ta' ħutna bi Kristu siedna. Sagrifiċċju li sejrin ħafna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassejs San Piju ta' Pietrelcina. Fiċ-ċukon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tal-fidwa bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet jixtaq infaħru lilek għall provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal dusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejlu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajh jibati ħaj il-ħobs
ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Piju ta' Pietrelcina, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrik iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Dan il-ġisem li d-dem għat-testija eħlisna naftijiet kollha minn kull ħasab. Mandamenti tiegħek ħallini qatt inferet minn. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresni għal-ħajja. kienu bil-wifa u bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qalbina mqazza għamel u Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Piju minn Pietrelcina biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju ejjew nofruhom skont intenzjonijiet u l-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Maria.